It-tnejn li ġej, il-Gvern se jkun interessa abbozza liġi li jintroduċi mekkaniżmu anti-deadlock dwar il-proċess brabta mal-ħatra tal-Prim Imħallef. Dan sostniħ il-Prim Ministru Robert Abela fi stqarrija fuq Facebook wara inkonsistenza oħra mill-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg, fejn aktar kmieni is-Sibt war nofsinhar qal li l-Partit Nazzjonalista se jkun tiddaħħal dan il-mekkaniżmu fil-manifest elettorali tiegħu. In-nomina tal-Prim Imħallef tkun suġġett ta' leġiżlazzjoni ġdida li tikkunsidra xi forma ta' anti-deadlock mechanism li għad irid jiġi maqbul bejn iż-żewġ naħat. Madankollu Borg issa qed jagħmel tiegħu dan il-mekkaniżmu wara l-Prim Ministru u l-Ministru Ġonatan Attard ilhom jisqu favur dan il-mekkaniżmu għal iktar minn xahar. Kien propju 3 ilu biss barra l-Parlament li l-Prim Ministru tenna l-bżonn mill-ġdid ta' dan il-mekkaniżmu fid-dawl tal-aġir ta' Alex Borg u l-Partit Nazzjonalista. Jien favur li jkollna anti-deadlock mechanism, jien favur li jkollna. Ħan iddikjara b'mod mill-iktar ċar u nemmen li dik hija waħda mill-emendi li l-Partit Laburista għandu iressaq il-qoddim. Kien għan nobli li lura fl-2020 neħħejna il-maġġoranza sempliċi fil-ħatra ta' Prim Imħallef u imxejna għaż-żewġ terzi. Però l-Kummissjoni Venezja kienet qaltilna b'mod ċar illi żewġ terzi kellhom ikunu wkoll madut magħhom introduzzjoni ta' anti-deadlock mechanism li meta inti ma taqbilx wara numru ta' tentattivi, allura mbagħad ikun hemm mekkaniżmu li jiżblokka kif għamilna fil-każ tal-kariga tal-Kummissarju għal ħarsien tal-istandards fil-ħajja pubblika. U nemmen li llum aktar minn qatt qabel l-introduzzjoni ta' dak il-mekkaniżmu qed hemmhekk. Il-Ministru għall-Ġustizzja Ġonatan Attard fuq Facebook ukoll spjega li l-pożizzjoni tiegħu tal-Gvern dwar dan il-mekkaniżmu ilha ċara u dan ġimuri bil-fatti bidħul fis-seħħ tal-liġi bl-emendi dwar l-anti-deadlock relatat mal-Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika. Fi stqarrija, il-Partit Laburista nnota inkonsistenza oħra mill-Partit Nazzjonalista brabta ma' dan il-mekkaniżmu hekk kif fl-2020 kien il-Partit Nazzjonalista stess li waqqaf dan il-mekkaniżmu milli jiddaħħal fil-proċess tal-ħatra tal-Prim Imħallef. Il-Partit Laburista kompla jgħid li jekk Alex Borg jittieħed bis-serjetà fuq din il-kwistjoni u għandu jiddiskuti din il-liġi tant bżonn juża issa u mhux jistenna l-elezzjoni ġenerali tgħaddi. Ta' min ifakkar li kien Alex Borg stess li mal-Gazzetta Malta Today kien akkuża li l-Gvern li jrid iħalli l-ħatra tal-Prim Imħallef il-ġdid għal wara l-elezzjoni ġenerali. Issa Alex Borg qed jgħid li huwa stess ħajħalli dħul tal-anti-deadlock mechanism għal wara l-elezzjoni. Il-Partit Laburista temm jgħid li jekk veri interessah mill-bajda u l-ħamra, Alex Borg illum qabel għada għandu jinfatam mill-estremiżmu li ħakmu u jaqbel mal-Gvern fuq l-anti-deadlock mechanism.